between us. And now it's all good, baby. For that backward, baby. Sinjuri għawek tibdaw koll il-tilet iġrija tal-program tana l-lum. Din id-darba il-zwimel tal-klassi bronz, il-raggruppament A, l-aktar zwimel li kellhom. Sanajdu hekk punti fil-dawk li huwa il-tiġrijiet qabel bida propju dan il-kampjonat għawek biex issa naraw l-aqwa 12 żiemel għawek li ħadu sem f'dan il-nistanajdu hekk klassi bronz A għawek għanna bil-numru 1 lil-White Flame, 2 Bad Boy, bil-numru 3 Faros u Heykant, 3 għanna lil-4 skużawni Dehend, 5 Alpha Dream, 6 Fart Cluster, bil-numru 7 Icarus Turks, 8 Ibiri, bil-numru 9 tini fil-lira għal Very Much Quick, 10 Uncle Ned, 11 Cesar Dubion, Mayflower Ladej għawek bidu uffiċjali propju għawek kif rajtu b'nissa bidu tajjeb hemmhekk għal Ibiri man naħa ta' barra man naħa ta' ġewwa ikun Dehendel u misjuqa minn Paul Galli hemmhekk veloċi wkoll f'din il-fażi ta' tiġrija u mbagħad man naħa ta' barra ta' dawn huwa Fart Cluster hemmhekk li qed jipprova imur fuq quddiem kmieni f'din it-tiġrija kif iħobb jagħmel bih hemmhekk Darren Grima sewi u proprjetarju ta' dan iż-żiemel biex bekk ikun Fart Cluster għawek li qed jirnexxielu imur fil-kman ta' din it-tiġrija ta' kmieni qed jasal ukoll minn wieħed mill-favoriti Cesar Dubion, iż-żiemel ta' Rodney Gatt għawek qiegħed ilaħħaq fit-tieni pożizzjoni għawek man-naħa ta' barra ta' Fart Cluster meta issa Ibiri qed jiddefendi il-pożizzjoni tiegħu man-naħa tar-rejl hemmhekk wara li der li kien lest li jagħti postu hemmhekk lil Fart Cluster biex ikun Cesar Dubion li issa imur mal-naħa tar-rejl għawek meta dawn iż-żiemel għaddew l-ewwel 640 metru din it-tiġrija minn Ibiri Fart Cluster kif ukoll Dehende attakk veloċi wkoll jasal tlieta fuq naħa barra minn dik li hija Mayflower Ladej missjuqa bħal l-aħħar darba hawnhekk minn dak li huwa Charles Camilleri li issa tlaħħaq hawnhekk fit-tieni pożizzjoni din id-debba Mayflower Ladej biex kif qegħdin taraw issa fuq quddiem hekk kif għadda l-ewwel kilometru nista' ngħidu hekk ta' din it-tiġrija hija Mayflower Ladej li qed tipprova tieħu l-kmand minn Cesar Dubion, Rodney Gatt ċedi postu hawnhekk jiddeċidi li jkompli jiffollow hemmhekk Charles Camilleri kemm jaqla tnejn fuq naħta barra fil-mikxuf Ibiri bekk tidħol wara il-leader hawnhekk ta' din il-tiġrija hawnhekk dan iż-żiemel ta' Mario Falzon bekk ikompli jokkupa il-pocket ta' wara leader għalkemm Cesar Dubion jiddeċidi li jerġa' jmur għal darb'oħra fuq quddiem Rodney Gatt tad-differenza tal-aħħar tiġrija ma jipprovax joqgħod wara leader din it-tiġrija biex bekk issa jerġa' jinsab fil-kmand minn dak li huwa hemmhekk Charles Camilleri u l-debba tiegħu Mayflower Ladej Fart Cluster jerġa' jsibruhu fil-mikxuf għawek flimkien ma' Darren Grima din id-darba jagħmel pressjoni fuq il-leader kif fadal madwar 1100 metru għatmim għawek ikompli fit-tieni pożizzjoni jibda attakku koll issa ta' dak li huwa Faros u Heykant għawek iż-żiemel ta' Julian Farrugia li attakka veloċement għawek lill-leaders ta' din it-tiġrija wara ħtila tajjeb ukoll Bad Boy li ta' fuq naħta barra kif ukoll qed jagħmel Noel Baldacchino permezz ta' Very Much Quick laħqu ma' dawk li huma għawek Icarus Turks kif ukoll il-żiemel hemmhekk waraha Alpha Dream oċċa waħda dawn il-parteċipanti tiġrija mill-aktar interessanti għawek ta' żwiemel li għadhom forma stupenda nistgħu ngħidu hekk għal dan il-kampjonat tas-sajf Cesar Dubion fuq quddiem minn Faros u Heykant hemmhekk imbagħad Mayflower Ladej komplitila fit-tielet pożizzjoni għar-raba' post għandna mbagħad ukoll l-avvanzi ta' żwiemel oħrajn fosthom hemmhekk qegħdin javvanzaw il-żwiemel bħal-huma Alpha Dream kif ukoll Bad Boy hemmhekk għandna wkoll il-Ibiri man-naħa ta' ġewwa isib l-ispazju wkoll Dehende meta dawn iż-żwiemel fadlilhom l-aħħar 350 metru din it-tiġrija Cesar Dubion hemmhekk minn dak li huwa dejjem Faros u Heykant u mbagħad Mayflower Ladej spazju issa għal dik li hija Dehende meta Bad Boy jitla' tlieta fuq in-naħa barra Ibiri 4 fuq in-naħa ta' barra u hekk spazju hemmhekk Paul Galli permezz ta' Dehende Cesar Dubion però hekk jiftaħ vantaġġ ta' żewġ tulijiet hekk kif iddur fi dritt jitleħu tluq mill-ġdid u Rodney Gatt hekk li għal darb'oħra permezz ta' Cesar Dubion rebħa u dominju nistgħu ngħidu f'din il-finali minn dik li hemmhekk Dehende li fl-aħħar mill-aħħar jinexxila tagħlaq fil-tieni post bit-tielet post għal Faros u Heykant eċċellenti wkoll dan iż-żiemel hawnhekk propju li laħħaq fil-tielet pożizzjoni però d-dominju jkun ta' dak li huwa Cesar Dubion sinjuri spettaturi din hija t-tmien rebħa fi 11 il-tiġrija għal Cesar Dubion hawnhekk li flimkien ma' Rodney Gatt jerġa' joħroġ rebbieħ bi sprint mill-isbaħ fl-aħħar 200 metru li jagħtih vantaġġ net u rebħa tal-kampjonat MRTL Summer Championship Final għal klassi bronza.